kienet l-atmosfera l-lejli għadda fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, meta wasal lura it-tim Malti li b'suċċess ipparteċipa fl-Special Olympics World Games. Jistennew perqa familjari u ħbieb fosthom dan il-grupp, partitarji żgħażagħ ta' Gazin tal-banda f'Ħażebbuġ illi baqgħu imqajmin biex jistennew il-wasla tal-ħabib tagħhom Matthew. Aħna ġejna mill-laqda Gazin Banda San Filip biex nagħtu support lil Matthew u lill-oħtu Emery għax għamlu suċċessu. U aħna ħbib tiegħu kbar. U jħobb il-Gazin ħafna u aħna ġejna nissapportjaw. Din Anna Kalleja, il-kap tad-delegazzjoni. It-tmexxija tat-tim għal dawn l-aħħar ġimagħtejn f'Los Angeles kienet f'idejha. Nħossni għajjena ħafna, però fl-istess ħin mimlija sodisfazzjon li l-grupp ngħidilhom grazzi, ngħidilhom intom l-eroj tal-Special Olympics, l-eroj ta' Malta u ċertament eżempju għal kulħadd. Wara aktar minn 13-il siegħa fl-ajru, it-tim wasal Malta b'24 medalja. Jien irbaħt il-gold medal fil-ġamp u ġejdi raba post tal-walk. Tħadd gost dil-esperjenza? Iva. Għazinġi. Għazdu xlajn. Nirringrazzja ġiburi kollha li għamlu miegħi u coaches u koll għaxa għalu kif setaw għalija. Enrika l-bidu kien inkwetat, imma mbagħad kisbu riżultat pożittiv. Kont inkwetat ħafna għax kien hemm pajjiżi oħrajn, Hong Kong, Hungary. Kont ferħan ħafna għax ma kontx naf għamur daqshekk tajjeb. Kien hemm 19-year-olds miegħi, kbar ħafna. Akkumpanjat minn oħtu Emery, Matthew fil-kumpanija ta' sħabu tal-Gazin illi marru jilqgħu l-ajruport. Emery ukoll ipparteċipat f'dawn il-logħob, iżda minflok qaltilna dwar il-medalji li rebħeti, faħret lil huwa għas-suċċess li kiseb. Matthew naf li kellu ħafna kbar imma dik l-ewwel darba li ħa gold fil-World Games. Nixtieq ngħidlu proset kbira lil ħija.